Ernesto nuo partitarju nazjonalista prominenti u eħsa l-ġaketta l-blu. Li sallum għadu kan vażer tal-Ministru Austin Gatt tant li fl-aħħar xhur der f'aktar minn okkażjoni waħda jakkumpanjah il-Parlament u anke d-Dar Ċentrali. Ernesto na jokkupa żewġ karigi għoljin fl-Awtorità Transport Malta u fil-Freeport, żewġ entitajiet li qgħu taħt l-istess Ministru Austin Gatt. Fl-Awtorità Transport Malta jokkupa l-kariga ta' Chief Office Enforcement, waqt li fil-Freeport jokkupa l-kariga ta' Senior Security Manager. Iżda l-kem jokkupa dawn iż-żewġ karigi għoljin, xorta sabħin imur jagħti l-appoġtijaw lill-Austin Gatt, meta fl-4 ta' Novembru li għadda faċċa mozzjoni parlamentari li kienet qed titlob ir-riżenja tiegħu, u anke meta reċentament Lorenz Gonzi faċċa vot ta' sfiduċja. Mitlub mid-deputat laburista Leo Brinkat biex jippubblika l-kuntratt li għandu Ernesto fl-Awtorità Transport Malta, il-Ministru Austin Gatt irrifjuta għaliex qal li kien iħoss li mhuwiex xieraq. Minn tarif moti fil-Parlament f'okkażjoni oħra fuq talba ta' deputat laburista Joe Mizzi, jirriżulta li s-salari ta' 9 chief officers fi Transport Malta, inkluż Ernesto, ivarjaw minn 39,000 euro għal 66,000 euro fis-sena. Bil-performance bonus dan is-salarju jista' jitla bejn 45,000 euro għal 75,000 euro fis-sena. Iżda dan mhux l-unika introitu li għandu Ernesto, jekk kif skont is-sit elettroniku tal-Freeport li kien magħmul mill-kumpanija ta' JJ Gatt iben l-istess Ministru Austin Gatt, jokkupa l-kariga ta' Senior Security Manager. Il-kanvaser ewlieni ta' Austin Gatt illi jokkupa din il-kariga li hija ekwivalenti għal-post ta' kap eżekuttiv ma' kumpanija oħra sa mill-2006.